Ir-riħ li ħakem lil pajjiżna matul il-lejl u kmieni s-sibt filgħodu ħalla diversi ħsarat warah. Kmieni filgħodu l-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ħareġ twissija ta' riħ qawwi. Barra baħar iċ-Ċaq imbagħad kien hemm bastiment kbir irreġistrat fl-Istati Uniti li kien qed jaffaċċja diffikultajiet f'baħar qawwi u kien hemm il-biża' li dan jinkalja. Il-bastiment li der viċin tal-kosta tal-Lvant ta' Malta brieħ forza 8 u f'mewġ li beda jlaħħaq il-5 metri beda jidher sew minn triq il-kosta. Biswit il-bastiment der ukoll it-tugboat RR Spinola li assistiet lil dan il-bastiment. Filwaqt li ringrazzja l-ħaddiema kollha li kienu qed jaħdmu fil-maltemp, il-Ministru għat-Trasport Ian Borch sostna li r-riskju ta' tniġġis mit-tanker huwa baxx ħafna. Jidher illi il-bastiment għalkemm huwa wieħed li ġor il-kimika ma fihx kargo fuqu u allura il-periklu ta' tniġġis huwa wieħed minnu ħafna, ma hemmx materjal fuqu. Però s-sitwazzjoni għadha fluida u minn hawn fuq kollox nixtieq nirringrazzja l dawk l-entitajiet kollha primarjament il-Transport Malta illi qiegħda taħdem fuq dan is-salvataġġ. Intant, il-qluħ tal-mitħna tax-Xarolla fiż-Żurriq ġarbu ħsarat estensivi. Il-mitħna li ġiet mibnija mill-Ordi tal-Kavallieri ta' San Ġwan fis-seklu 18 tiġbed ħafna turisti lejha u wara li ġiet l-aħbar fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Gvern se jagħti l-appoġġ lill-Kunsill Lokali taż-Żurriq biex jisiru t-tiswiet meħtieġa fuq din il-mitħna.